Il-minuta tibda issa. Patrick Camilleri, mużiċist. X'inspirak biex tibda dan ix-xogħol? Minn meta konna żgħar il-familja tiegħi kienet dejjem involuta fix-xogħol tal-festi u l-banet fil-fatt anke l-ġenituri tiegħi kienu jdoqqu tnejn li huma u ovvjament daħlet fina l-passjoni biex ngħidu hekk għall-mużika. Kif inbidlet il-kultura tal-festi? Da żmien ngħidu fuq il-lezzjonijiet tal-mużika pereżempju nbidlu ħafna d-dinamika. It-tfal pereżempju qabel konna nibdew eżempju minn noti mill-ewwel illum jagħtu l-għażla lit-tfal mhux jiġu imponuti li ma' strument iridu jitgħallmu. U x'pariri tagħti xagħat li jibda? Li inti tinvolvi ruħek, tagħti ftit ħin volontarjat janka l-karattru tiegħek ukoll jgħin tista' tikber f'da x-xogħol, speċjalment illum bil-mużika saret xi ħaġa li tista' tagħmilha b'mod professjonali. Xi xagħat taħdem bħalissa? Bħalissa ovvjament inkunu għaddejjin għaliex huwa l-istaġun tal-festi, preparamenti għaddejjin, ħabba tip ta' kunċerti kemm fir-raħal u kemm barra mir-raħal.